It-tniġġis fl-arja huwa sinonimu mal-kanċer, mart respiratorju, mart tal-qalb u apoplesija. Riżultati pubblikati riċentement juru li f'Malta jmutu medja ta' 230 persuna kull sena minħabba l-problema ta' tniġġis. Dan ħareġ minn studju tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa bl-isem Economic Cost of the Health Impact of Air Pollution in Europe. Fl-2005 231 persuna mietet f'Malta minħabba tniġġis fl-arja fil-waqt li fl-2010 in-numru kien ta' 228. Dan fil-waqt li l-ammont totali tan-nies li mietu fir-Reġjun Ewropew kien ta' 786,000 fl-2005 u 663,000 fl-2010. Il-problema ta' tniġġis titfa' wkoll piż fuq l-ekonomija. Fl-2005 l-piż fuq l-ekonomija Maltija minħabba din il-problema sewa $521 miljun Amerikan, ekwivalenti għal 474 miljun euro. Fl-2010 dan il-piż tela għal $600 miljun Amerikan, ekwivalenti għal 547 miljun euro. L-ispiża totali fl-2005 fir-Reġjun Ewropew kienet ta' $1,259 biljun Amerikan, ċifra li għolliet għal $1,431 biljun Amerikan fl-2010.